Insemmilkom, il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jgħid li għal jieħu d-deċiżjonijiet u jerfa' responsabilità tagħhom jekk l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista illejla ma jieħux azzjoni deċiżiva biex itemm l-inċertezza u l-instabilità fil-pajjiż. Joseph Muscat qal dan f'konferenza tal-aħbarijiet illu wara nofsinhar ftit sigħat qabel jitlaqqa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li Lawrence Gonzet jibqa' jtawwal iż-żmien biex ħares l-interessi tal-partit tiegħu fis-sessil qed ibagħtu l-familji u negozji minħabba l-instabilità li teżisti fil-pajjiż. Il-kelma tradiment li ntużat fil-konfront ta' Franco De Bono fis-qarrija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista iddaħlet minn wara dar id-deputati nazzjonalisti infushom. Fil-laqgħa tal-bira fil-għaxija tal-Grupp Parlamentari kien hemm qbil li l-kelma tradiment ma tintużax fil-konfront tal-membru parlamentari Franco De Bono. Madankollu fis-qarrija uffiċjali li nħarġet wara l-istess laqgħa, De Bono kien akkużat bit-tradiment. One News huwa infurmat li d-deputati nazzjonalisti ma rawx il-verżjoni finali tal-isqarrija maħruġa wara l-laqgħa tal-Grupp Parlamentari qabel ma din inbatet lil mezzi tax-xandir. Illum fis-6:30 fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà jiġifieri minn hawn ftit tal-ħin ieħor eżattament ftit inqas minn si oħra ser jiltaqa' l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Daw wara li l-bieraħ il-Grupp Parlamentari akkuża Franco De Bono bit-tradiment u jinsisti li għandu jirriżenja. Wara laqgħat aktar minn satej fid-Dar Ċentrali il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ħares qarrija li fiha ddikjara fiduċja sieħa fit-tmexxija ta' Lawrence Gonzi. U l-membru parlamentari Franco De Bono l-bira fil-għaxija kien il-mistieden prinċipali waqt il-programm Bondi Plus. Programm ikkaratterizzat mill-mod kif il-preżentatur Lou Bondi prova jirradikola l-mistieden u jiddefendi lill-Prim Ministru u lill-Gvern. Franco De Bono saħaq li huwa qed iħallas għad-deċiżjonijiet ħżiena li ħadd ieħor fil-Gvern. Is-Sindku Nazzjonalista ta' Ħalsafi Pietru Paul Busuttil jakkuża lid-deputat Franco De Bono illi żalaq fin-niexef meta talab lill-Prim Ministru biex jirriżenja. U qal il-partitarji nazzjonalisti mhux se jħallu l-Gonzi jirriżenja mill-kariga għaliex skont hu bħal Prim Ministru m'hawnx. Al kontrarju, Pietru Paul Busuttil qal li Franco De Bono għandu jirriżenja. Ftit ġimgħat wara li ħabbar il-budget għal din is-sena, il-Gvern qed juri ngan u nuqqas ta' pjanar meta se jkollu imur lura u jnaqqas minn dak li ħabbar f'dak li huwa nfiq tal-Gvern. Dan għaliex qabel il-budget Gonzi kien jaf li jrid jasal għal mira ta' deficit ta' taħt 3% tal-GDP. Il-kelliem ewlenija laburista s-settur pubbliku u ugwaljanza Helena Dalli tajt li dak li qed jagħmel bħalissa l-Gvern Nazzjonalista mhux xejn ħlief opportuniżmu politiku. U fl-ħarnet il-Prim Ministru Taljan Mario Monti esprima tama li l-Unjoni Ewropea tagħti każ il-miżuri ta' austerità fl-Italja. Monti kien qed jitkellem qabel mar Berlin fil-Ġermanja għal taħdidiet mal-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel. Tkellem dwar il-possibilità li jista' jkun hemm protesti kontra l-Unjoni Ewropea, il-Ġermanja u anke l-Bank Ċentrali Ewropew jekk dawn jitraskuraw il-progress illi preżentament qed tagħmel l-Italja. Dak kien kollox għalissa, One News lura magħkom b'aktar dettall fil-bulettin ewlieni fis-7:30.